Fid-dokument ta' qabel il-budget il-Gvern jgħid li qed jagħti 25 miljun euro lil Malta biex ma jżidx il-kontijiet tad-dawl. Dan meta Lawrence Gonzi dejjem qal li ma jista' jsir xejn biex dawn jorħsu. F'intervista fuq One Radio, l-mexxie Laburista Joseph Muscat qal li dan ikompli jindika li issa li ninsabu lejliet elezzjoni ġenerali, il-Gvern ta' Gonzi PN se jraħħas il-kontijiet tad-dawl. Jina li għal-fatt illi l-Gvern qed jgħid illi jagħmel xi ħaġa biex ma jżidx il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, tifqal bużżieqa li ilu jonfoħ il-Gvern stess illi ma jista' jsir xejn dwar il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Joseph Muscat qal li l-Gvern irid jara li ma jkunx hu li b'mod irresponsabbli iżid l-ispejjeż fuq il-konsumaturi u n-negozji. Il-produtturi tal-ħalib mela għandhom il-ġuis minn barra u l-affarijiet kollha l-oħra. Imma għandhom ukoll il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma illi huma xi ħaġa illi hu responsabbli tagħhom il-Gvern u li llum qegħdin naraw qed ngħidu mhux biss aħna, ma qed jgħidu anke deputati tal-Gvern mhux veru li għandhom x'jaqsmu mal-prezz taż-żejt. Imma huma minħabba l-irresponsabilità fit-tmexxija, il-medjokrità fit-tmexxija, l-inkompetenza fit-tmexxija ta' dan il-Gvern. Dan il-Gvern ilu 4 snin ifalli l-miri finanzjari li jfassal huwa stess, u għaldaqstant m'għadx għandu kredibilità kemm fit-tmexxija finanzjarja u anqas fit-tmexxija ekonomika tal-pajjiż. Dan huwa Gvern illi għajja. U tant kemm għajja li l-inkompetenza qiegħda tisboq kull tip ta' kwalità oħra li seta' kellu. Fl-istess dokument ta' qabel il-budget infassal minn Ministeru ta' Tonio Fenek jintqal li bejn l-2008 u l-2011 inħolqu ftit aktar minn 4200 impjieg ġdid. Dan, irrimarka Joseph Muscat, jikkuntrasta bil-kbir maċ-ċifra ta' 20,000 impjieg li Lawrence Gonzi kemm il-darba semma u li suppost inħolqu tul din il-leġislatura. Ġifieri Tonio Fenek hawnhekk mhux qed jaqbel ma' Lawrence Gonzi, ġifieri nittama illi xi ħadd jgħidilna x'inhi il-verità. Dwar il-qasam tas-saħħa, Joseph Muscat saħaq li l-Gvern bil-politika tiegħu qatel iċ-ċentri tas-saħħa. Saħaq li Gvern ġdid irid jerġa' jdaħħal il-fiduċja fin-nies li jistgħu jinqdew miċ-ċentri tas-saħħa u dan huwa importanti li jsir biex tittaffa l-problema fuq il-Mater Dei li huwa sptar iżgħar mill-Isptar San Luqa.